Wara ġimgħat jgħid mod ieħor issa deputat nazzjonalista Adrian Delija ammetta li Stewart ħalset tas-servizz, iffaċċat bil-fatti mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fil-programm televiżiv Popolin fuq ix-xandir nazzjonali, id-deputat tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ammetta dak li ilu jipprova jevita x-xhur. Is-servizz kienet jingħata qabel baqa' jingħata u għadu qed jingħata. Is-servizz li kien diġà qabel qed jingħata baqa' jingħata. Qabel, iva direttament. Is-servizz li kien hemm qabel eżatt bl-istess nies Mela kif qed tgħid biex ma kenniex inħallsuhom. Kien il-Ministru Jonathan Attard li spjega kif meta fil-kampanji tiegħu il-Partit Nazzjonalista jgħid li l-pajjiż ma xejn tal-flus imħallsa. B'dan il-flus ingħata s-servizz lil għexieren ta' eluf ta' pazjenti fl-isptarijiet ta' Għawdex u Kerin Grek u fit-taqsima tal-outpatients fl-isptar San Luqa. Dan fil-waqt li fl-istess ħin spjega fejn il-Gvern qed ifittex lil Stewart f'ċentru ta' arbitraġġ internazzjonali u dan sa minn qabel is-sentenza tal-appell tal-ġimgħa li għaddiet. Bħala Gvern ma għadniex lura minn nieħdu l-passi immedjati fejn għamilna controlled step-in tal-operat tal-isptarijiet u ħadna fidejna l-operat tal-isptarijiet. U simultanjament, b'mod parallel, hemm l-arbitraġġ internazzjonali fuq din is-sitwazzjoni fejn aħna bħala Gvern qed niddefendu l-interessi ta' pajjiżna. Fl-aħħar jiem kienu konfermatu wkoll li l-ħlans biex jitħadmu l-Isptar Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex baqa' l-istess minn meta l-Gvern ħa dawn l-entitajiet fideh. Kontinwament Delija ipprova jevita dan l-argument. Fil-programm Popolin iżda ġie notat ukoll il-pressjoni fuq l-istituzzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista u t-teddid lehom bil-Ministru Attard jgħid li din pressjoni selettiva. Tafx ma ħax sentenza l-Onorevoli Delija. Sentenza ċivili wkoll. Is-sentenza li kixfet kif il-fixxiri tal-BWC, tal-WSC, tal-Forestation, skandalus. All right, kien hemm kummissjonijiet mhux spjegabbli. Ħadthom l-Kummissarju, tiddit tikkopja ħadd l-Kummissarju.